Aktar minn 3000 familja fejn il-ġenituri jaħdmu saru eligibbli għall-work benefit minn din is-sena, filwaqt li familji oħrajn qed igawdu minn rati tal-benefiċċji u mtejba. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Politika Soċjali fejn tqal li dan qed iseħħ bis-saħħa ta' tibdil li sar fil-komputazzjoni tar-rata tal-in-work benefit b'riżultat ta' miżura tal-baġit għal din is-sena. Minbarra li jiġi injorat l-ammont ta' kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali li jkunu tħallsu mid-dħul tal-ġenituri minn din is-sena beda jiġi injorat ukoll l-ammont ta' taxxa fuq id-dħul li jkun tħallas. Dawn il-familji huma fost kważi 24,000 li fit-tmiem din il-ġimgħa qed jirċievu t-tieni pagament tal-benefiċċju għal din is-sena. B'kollox bejniethom qed jirċievu is-somma ta' madwar 4 miljun euro li tkopri il-perjodu ta' bejn April u Ġunju. Mill-bidu tas-sena diġà irċievew ma' 8 miljun euro f'dan il-benefiċċju biss. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon stqar li dan il-benefiċċju jirrikonoxxi l-bżulija tal-ġenituri li jaħdmu u jżidilhom id-dħul disponibbli tal-familji tagħhom. Sa dan it-tant maħlas tal-pensjoni tas-servizz fl-aħħar ta' Ġunju tħallas ukoll il-bonus għall-ulli tal-ħajja għal dawk li m'għandhomx impjieg u li ma jirċevux benefiċċji soċjali. Dan il-pagament sar li ftit aktar minn 1000 persuna. Dan il-bonus li daħal fis-seħħ issa l-oħra permezz ta' miżura tal-baġit jibqa' jakkumula kull sena biż-żieda tal-ulli tal-ħajja sakemm il-persuna tibda taħdem inkella tibda tirċievi xi tip ta' pensjoni kontributorja. Għalhekk il-pagament li sar kien jinkorpora l-ammont li kien tħallas Ġunju sal-oħra kif ukoll dak applikabbli ta' din is-sena li jinkorpora minn Jannar sa' Ġunju. Dawn il-pagamenti isiru darbtejn fis-sena f'Ġunju u f'Diċembru.